F'attività oħra taħt it-tinda bħala parti mill-kampanja elettorali għall-elezzjonijiet tal-25 ta' Mejju, il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar l-importanza tal-innovazzjoni f'pajjiżna. Spjega kif grazzi għal dan il-moviment innovattiv illum ħafna kumpaniji barranin qed jażlu lil pajjiżna sabiex ikabru l-operat tagħhom u bekk qed iżidu x-xogħlijiet ta' kwalità għal ħaddiema Maltin u Għawċin. Madankollu l-Prim Ministru saħaq li sabiex dan il-progress jibqa' wieħed kontinwu hemm bżonn għaqda li naqset min-naħa tal-Partit Nazzjonalista hekk kif permezz tal-esponenti tiegħu fil-Parlament Ewropew għażel li ħammeġ isem pajjiżna għal skopijiet partiġjani. Skopijiet li l-Prim Ministru qal li huma bsatem fir-roti għal karrieri ta' ħafna ħaddiema Maltin u Għawċin. Qed jagħmlu l-bsatem fir-roti lil uliedkom, lil min qiegħed jaħdem f'lokanda, lil min għandu ġob ma' kumpanija tal-accountancy, lil min qiegħed jaħdem fabbrika, lil min qiegħed jiftaħ kumpanija bbażata fuq il-blockchain. Lil dawn persuni qed jitfawlhom il-bsatem fir-roti għax jmorru biex minn għalihom qed jitkellmu kontra il-Gvern u kontra Joseph Muscat u jispiċċaw jimminaw lill-pajjiż. Fil-fatt il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar billboard qarrieqi mill-Partit Nazzjonalista dwar l-abort. Saħaq li l-Gvern Laburista minn dejjem kienu jibqa' favur il-ħajja fil-waqt li spjega kif dan it-tentattiv mill-Oppożizzjoni juri kemm il-Partit Nazzjonalista huwa xogħol minn argumenti u idejat pożittivi li jgħinu jtejbu l-pajjiż. Dan il-Gvern għandu jdeħ fuq il-pols tan-nies u nafu x'inhuma l-problemi u aħna biss nistgħu nsolvu l-problemi ħadd ieħor moħħu biex joħloq fantażiji minn ta' rasu. Il-Prim Ministru temm id-diskors tiegħu billi enfasizza l-importanza tal-elezzjonijiet li ġejjin kemm fuq livell lokali u kemm fuq livell Ewropew. Huwa saħaq li għal darb'oħra l-poplu għandu ċans jażel bejn moviment innovattiv u maqut li jaħdem favur in-nies u Partit Nazzjonalista nieqes minn idejat li jgħinu l-pajjiżna jagħmel progress. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.